Il-General Workers Union kienet strumentali fl-iżvilupp ta' pajjiżna u l-kisbiet importanti kif ukoll il-progress soċjali tal-ħaddiema Maltin u Għawċin. Dan qalu l-Prim Ministru Robert Abela waqt li l-erba' wara nofsinhar indirezza il-kungress ta' din l-akbar trade union f'pajjiżna fil-binja tagħha fil-Belt Valletta bit-tema Il-ħidma tkompli. Dr. Abela qal li grazzi għal ħidma kollettiva bejn il-partijiet kollha setgħu jkunu konklużi xejn anqas minn 41 ftehim kollettiv għal eluf ta' ħaddiema fis-servizz pubbliku, b'25 minnhom ikunu proprju firmati mal-General Workers Union. U elenka diversi miżuri li daħħal il-gvern u jolqtu direttament lil ħaddiem u l-familji tagħhom fosthom it-tax cuts bla preċedent, iż-żieda fil-pensjonijiet, il-kisba lura tal-festi pubbliċi fit-tmiem il-ġimgħa, l-equal pay for work of equal value li ġiet estiża għal privat u l-implementazzjoni tal-Labour Migration Policy. Fit-tmiem id-diskors tiegħu il-Prim Ministru refera li dan kollu f'pajjiżna qed iseħħ minkejja l-isfidi internazzjonali. Hawn semma kif il-ħamis se jkun fi Brussell għall-Kunsill b'urġenza biex jittieħdu deċiżjonijiet kruċjali li jolqtu lill-Unjoni Ewropea f'kuntest ġeopolitiku straordinarju. U juru wkoll kemm pajjiżna f'dawn l-inċertezzi globali qed jibqa' stabbli u qed jibqa' kumpat. U qed jibqa' sod ukoll u fejn għandha lura mmorru Brussell b'riżoluzzjoni waħda u ċara stabbiltà fl-aqwa interess tal-familji tagħna. Stabbiltà maċċavetta tal-prosperità, dik il-prosperità ġdida li issa nkomplu niksbuha malli nibdew nimplementaw il-Viżjoni Malta 2050. Waqt li wieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti il-Prim Ministru wkoll enfasizza li l-Gvern Laburista se jkompli jassigura li r-riżultati pożittivi ekonomiċi li qed jikseb pajjiżna jibqgħu jissarfu fi żjed ġid. L-aqwa ekonomija fl-Ewropa u dik irridu nkomplu nsarfuha biex inkomplu nsaħħu l-qagħda tal-ħaddiema kollha illi jaħdmu ġewwa pajjiżna. Il-Kunsill Ġenerali tal-General Workers Union għalaq bid-diskors tas-Segretarju Ġenerali Joseph Buġeja fejn qal li l-Union matul is-sena li għaddiet iffirmat diversi ftehmiet kollettivi, inkluż fil-privat, li fissru żieda komplessiva ta' €1.5 biljun għal ħaddiema minn barra kundizzjonijiet ta' xogħol aħjar. Aktar qabel inħatar il-Kunsill Amministrattiv il-ġdid tal-Union fejn Jason Degwara issa se jkun qed iservi bħala l-President il-ġdid waqt li l-istess Joseph Buġeja reġa' ġie kkonfermat bħala Segretarju Ġenerali u Kevin Camilleri Deputat Segretarju Ġenerali. Sa dan it-tant Kevin Abela wkoll ġie maħtur bħala Segretarju Internazzjonali.